Bejn l-2011 u l-2020 seħħew 58 każ ta' omiċidju f'pajjiżna li 18 minnhom għadhom mhux solvuti. Minkejja li għaddu snin, il-Pulizija qatt ma torqod fuq dawn il-każijiet u l-iżviluppi fl-aħħar jiem brabta mal-omiċidji tal-Avukat Karmel Kirkop fl-2015 u ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017 huma xhieda ta' kemm l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ma jaqtaw xejn. L-Ispettur Kurt Zara mill-iskwadra tal-omiċidi spjega li għall-Pulizija każ mhux solvut ifisser li ħadd ma jkun tressa l-qorti. Aħna biex irresqu xi ħadd il-qorti bħala pulizija bħala gratt tal-prova huwa għoli, irid ikun lil minn kull dubju dettat mir-raġuni. Allura l-ejm tagħna mhux biss huwa li nkunu nafu min għamlu dak l-omiċidju, imma anki li jkollna provi biżżejjed biex nilħqu dak il-gratt tal-prova. L-Ispettur spjega li meta jseħħ omiċidju jinfetaħ fajl li jingħata lil tim investigattiv immexxi minn spettur fl-iskwadra tal-omiċidji. Meta jgħaddi ċertu ammont ta' żmien u l-każ ikun għadu mhux solvut, issir reviżjoni tal-każ in kwistjoni. Wara li jkun rax sar dak iż-żmien, tibda tara jekk kien hemmx gaps l-ewwel nett, jekk kien hemm affarijiet li illum il-ġurnata tista' tagħmel li dak iż-żmien ma sarux. U tara jekk hemm xi ċirkostanzi li nbidlu madwar dak il-każ u li inti daw tista' taħdem fuqhom. Jiġifieri fil-verità każ omiċidju li għadu ma ssolvix, il-Pulizija qatt ma torqod fuqu. Iż-żieda fir-riżors uman f'din l-iskwadra fl-aħħar snin waslet għal suċċessi kbar. Fost oħrajn is-sitt omiċidji li saru s-sena li għaddiet ġew solvuti kollha, b'uħud involvew l-estradizzjoni ta' persuni minn barra l-pajjiż. L-avanzi fit-teknoloġija huma kruċjali fil-ħidma tal-korp f'dawn il-każijiet, b'mod partikolari f'dak li għandu x'jaqsam ma' analiżi ta' evidenza forensika. Minn hawn 10 snin oħra ma nafux fejn ħankunu fejn tidħol teknoloġija, jkollok dawk iċ-ċirkostanzi fejn każ li ġara 10 snin ilu, illum għandek għodda li tista' tagħmel dawk l-investigazzjonijiet li 10 snin ilu ma kellekx. L-Ispettur spjega li f'kull omiċidju kemm bħala investigaturi u sussegwentament anki prosekuturi meta jissolva l-każ, l-uffiċjali jżommu kuntatt kontinwu mal-qraba tal-vittmi. Forsi anke l-familjari stess jistgħu jkunu ġewwa konoxxenza ta' xi fatti li forsi aħna dak iż-żmien u anke kemm huma u kemm aħna ma konniex konoxxenza tagħhom. Allora nipprovaw inżommu dik il-komunikazzjoni attiva mal-familja anke meta ssir din ir-review. L-appellu biex kull min għandu xi informazzjoni dwar każijiet antiki jgħaddiha lill-Pulizija anki jekk b'mod anonimu biex il-korp ikun jista' jinvestiga abbażi tal-informazzjoni.